Il-bini tal-Belt Valletta jmur lura għal aktar minn 450 sena, belt mibnija mill-kavallieri ta' San Ġwan fuq l-Olja Xeberras. L-esperti storiċi sostnu li fil-bini ta' din il-belt, il-kavallieri jisu bosta fatturi, inkluż dawk militari u soċjali, iżda ħadu madwar 40 sena biex waslula waħda mill-aktar riżorsa importanti tal-ilma li mingħajru l-ebda belt ma tista' tiffunzjona. Kru ta' One News niżel f'żewġ tiġwiebi kbar illi jmorru lura għaż-żmien il-kavallieri. Il-ġwiebi boli ta' madwar 5 sulari jinsabu bejn il-qorti u l-monument tal-assedju l-kbir fil-Belt Valletta. Bil-ħitan miksija kollha eruq tas-siġar nżilna fil-ġibjuni li ilhom ma jintużaw is-snin, dan wara li l-bokok tagħhom kienu jingħalqu għexieren ta' snin ilu. Albert Dimek, uffiċjal responsabbli mill-loġistika tal-Fondazzjoni 2018, qal li l-Fondazzjoni qed tnaddaf dawn il-ġwiebi bilani li l-pubbliku jkun jista' jinżel fihom u jduq parti mis-seħer li toffri din il-belt taħt l-art. Spjega kif il-ħsieb wara dan il-proġett u propju li juri elementi li ilhom is-snin mistura mill-għajn pubblika. U assigura li l-intervent li qed isir huwa wieħed minimu ta' tindif bilan li l-ġwiebi jinżammu fl-istat attwali tagħhom. L-intervent li jsir irrid ikun intervent li huwa meqjus, li ma tagħmilx ħsara lil dak li nbena ma' snin, tikkonserva anzi tgħin biex jibqa' dal-ġmien li għandna hekk madwarna bħal dawn l-eruq li matul is-snin ħadu postom u saret darhom ħanajdu hekk. Fil-fatt l-uniku interventi li se jsiru huma tneħħija ta' ħmieġ u ilma li nġema matul is-snin u tiswija tat-taraġġ illi mhuwiex ta' żmien il-kavallieri sabiex jinkiseb aċċess aħjar għal dawn il-ġwiebi. Huwa mifhum li dawn il-ġwiebi kienu maħsuba biex f'każ ta' assedju jew imblokk il-belt qatt ma tkun nieqsa mill-ilma. Is-Sur Dimek spjega li l-isfidi kienu bosta fosthom biex jinħarġu l-permessi meħtieġa e kif id-diversi awtoritajiet huma rigorużi ferm fiż-żamma u l-kura ta' dan il-wirt storiku. Sfida oħra kienet biex jinfetaħ aċċess għall pubbliku fejn tneħħid biss il-bokka illi saret f'dawn l-aħħar snin. Bħalissa qegħdin fl-istadju li ftaħna il-wisa li tqatta fil-blat, jiġifieri ġie l-blat oriġinali mingħajr ma minna l-ebda intervent fuq il-blat, u rridu naraw kif se niżlu n-nies li huwa diġà maħsub biex in-nies jinżlu komodament kif rajtu wkoll fil-filmat it-taraġġ huwa kbir, qed tifhem, biex inti tkun tista' tara dal-ġmien. Huwa sem jgħid li bħala uffiċjal ta' V18 u bħala Belti jħossu gburi li fl-aħħar qed isir dan il-proġett. Dawn l-affarijiet kif qal iċ-chairman stess ħanatu l-Beltin dak li ma jafux bih. Minkejja li għaddejna l-isbaħ sija u nofs induru kull rokna ta' dawn il-ġwiebi ma kinux biżżejjed biex napprezzaw dan il-ġmiel storiku li fi ftit ta' xhur oħra se jkun aċċessibbli għal kull min għandu għal qalbu il-Belt Kapitali Valletta.